ħażin.
biex nagħti għal-bank.
Fl-isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħutjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw il-misteri Quddiesa, nofru din il-Quddiesa b'suffraġġju tal-Aziz l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona. Nistqalla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni b'ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt mirjieti. Tija tiegħi bl-akbar tija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Missier inti rid lil qaddej tiegħek l-Arċisqof Pawlu ikun moni bid-dinjità ta' Isqof fost is-suċċessuri tal-Apostli fis-saċerdozju. Għamel issa wkoll jingħaqad magħhom fix-xirka tagħhom għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Ġobb. Kemm nixtieq li kliemi jinkiteb, kemm nixtieq li jitnaqqax fil-bronż, jew b'xafra tal-ħadid u b'mili taċ-ċomp jitniżżel għal dejjem fil-blat. Jien naf li qiegħed id-difensur tiegħi ħaj u fl-aħħar fuq it-trapp iqum u wara li jintemm ġildi għodni bla laħam nara lill-Alla. Lilu naraħ bħabib tiegħi, dak li jilmħu għajnejja, ma jkunlix barrani. Il-kelma tal-Mulej.
Immexxini fit-triq tas-sewwa minħabba praesente. Imqar jekk nimxi f'witmu dlam ma nibżax mill-ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Tini lezzjoni qari mill-Litra ta' San Pawlu Apostlu lil Timotju. Din hi kelma ta' min joqgħod fuqha. Min jixtieq ix-xogħol ta' isqof, jixtieq xogħol sabiħ. Jeħtieġ imma li l-isqof ikun bniedem li ma ssibx tajt fih. Li jkun raġel ta' mara waħda. Li jkun meqjus, prudenti, serju. Li jilqa' lil-barranin, jaf jgħallem, li ma jkunx mogħti għax-xorb, li ma jkunx vjolenti, imma ġwejjed, li ma jkunx ġellied
anqas rejb għall-flus. Li jkun raġel jaf imexxi tajjeb id-dar tiegħu u li jżomm lill-uliedu fl-ubbidjenza bir-rispett kollu. Għax jekk wieħed ma jkunx jaf imexxi lil daru stess, kif jista' jieħu ħsieb il-Knisja ta' Alla? M'għandux ikun wieħed li għadu kif tagħmmet, li ma jmurx intela bih innifsu u hekk jaqa' fil-kundanna tax-xitan. Għandu jkollu wkoll isem tajjeb mal-barranin li ma jaqax fl-għajb u jaqa' fix-xibka tax-xitan. Il-kelma tal-mulej. Inqumu bil-wieqfa. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lilek Kristu. Flimkien. Gloria u tifħir, gloria u tifħir, gloria u tifħir lilek Kristu. Ejja għandin tom il-koll li tinsabu mħabtinhom taqlin u jiena nserraħkom. Gloria tifħir, gloria tifħir, gloria tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Għarri mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għax indal-ħwejjeġ bejthom il min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk oġbok, kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi intkom il-koll li tinsabu mħabtin taqlin u jiena nserraħkom, ħudu fuqkom il-madmad tiegħi u talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u għumli u intom issibu l-mistri ħarruħkom għax il-madmad tiegħi u ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Din il-kelma tal-mulej. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam ma nibżax mill-ħsara, għax inti miegħi
il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Dan il-kliem tas-salm li llum kantajna din il-Quddiesa solenni joqgħod tajjeb ħafna fuq fom l-Aziż Arċisqof Pawlu Cremona. Il-mulej sejjaħlu biex jgħaddi mid-wiet mudlam tal-mewt. Imma hu ma jibżax mill-ħsara għax il-mulej miegħu. Il-ħatar tal-mulej, l-asluġ tal-mulej iwensuh. Il-mulej ħejja mejda għalih li sar saċerdot propju bħallum fit-22 ta' Marzu 1969, propju bħallum. Dan il-jum għażiż, Patri Pawlu Cremona sar saċerdot. Il-Providenza ridet li qegħdin niċċelebraw il-funeral tiegħu fl-anniversarju tal-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu. Dakinhar sar saċerdot tal-Knisja Kattolika. Ingħata il-missjoni iħejji l-mejda tal-Ewkaristija għal poplu ta' Alla. Illum il-mulej ikunu li ħejjilu mejda. Fl-ordinazzjoni episkopali tiegħu fis-26 ta' Jannar 2007 l-Arċisqof Merċieqa, predeċessur tiegħu, diliklu rasu biż-żejt tal-Griżma, biż-żejt ikkonsagrat. Dakinhar il-kalċi ta' Patri Pawl kien imfawwar. Blena ta' min jom fil-paċi bil-mor ta' min msejjaħ biex jaqdi. Imma hu skopra wkoll li l-poplu irrisponda l-imħabba tiegħu b'imħabba kbira. U verament kienet toħroġ minn qalbu dik il-kelma għażiża li biha nibqgħu niftakruh. Ħabbejtkom u ħabbejtuni. Kienet faċli tħobb lil Patri Pawl għax hu kien imħabba. Kien għal kull wieħed waħda minna laqa sabiħa ma' persuna li fiċ-ċirkustanzi tal-ħajja tbattlet minna nnifisha u ħalliet lill-Alla jgħix fiha. Il-ħarsa ta' Patri Pawl tal-Arċisqof kienet il-ħarsa ħanina tal-mulej. Mija iva jimxu it-tjieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti. It-tjieba u l-ħniena tal-mulej kienu jwiżnu lil Patri Pawlu Cremona, lill-Arċisqof Pawlu, kull jum ta' ħajtu. U minn din l-esperjenza sar għal kull wieħed waħda minna, għal poplu kollu tagħna, esperjenza ta' tjieba u ħniena. Obda lil mulej Ġesu meta fis-silta tal-Vanġelu li nqrat illum mhux biss jistedinna biex nersqu lejh
aħna li aħna mħabtin u mtaqlin u nersqu lejh mhux għall-ġudizzju imma s-serħan. Imma Pawlu Cremona ħab is-serjetà l-istedina tal-Mulej Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u tgħallmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Jiena ta' qalb ħelwa u għomli. Dawn il-kelmiet li mgħallem Ġesu jesprimi l-identità tiegħu. Għax il-qalb hija s-sede tal-identità tal-bniedem fil-kuntest kemm semitiku kif ukoll mediterranju. Aħna fuq persuna ngħidu huwa bniedem ta' qalb tajba. U Pawlu Cremona kien tassew bniedem ta' qalb ħelwa u għomli. Aħna nirringrazzjaw l-Alla li laqana miegħu. Il-mulej sejjaħlu biex jkun parti mill-familja Dominikana. U din il-vokazzjoni saret inseparabbli minn min kien l-Arċisqof Pawlu. Kien nisrani, saċerdot u wisqof, imma kien ukoll reliġjuż Dominikan. Min San Duminku tgħallem jitkellem ma' Alla u fuq Alla. Dak li jaqra u jimmedita jaddih l-oħrajn bil-kliem u bil-emil. Kien għalliem imma fuq kollox xut. Tal-ħniena ta' Alla u tal-imħabba tiegħu. Fil-jum tal-ordinazzjoni tiegħu fis-26 ta' Jannar 2007 dikinhar meta hawnhekk l-Arċisqof Cremona ordnaħisqof u meta poġġieh fuq it-tron tal-isqof sar ukoll Arċisqof tagħna, l-Arċisqof ġdid Pawlu ftakar f'qaddies li hu kien jammira ħafna, li fuq ukoll kiteb għax studjah bir-reqqa, il-qaddies San Ġwann 23. U f'dik l-omelija li ta' minn hawnhekk minn dan il-post, l-Arċisqof Pawlu għalhekk jiena nixtieq li jkunu tiegħi xi wħud mill-proponimenti li jagħmel il-Beatu Papa Ġwanni 23 fl-irtir tal-konsagrazzjoni episkopali tiegħu fl-1925, propju 100 sena ilu. U l-Arċisqof Pawlu tenna l-kliem tal-qaddis Papa Buono. Jiena ma fittixx jew xtaqt dan il-misteru tiegħi. Il-mulej għażilni, imislilu li jagħti in-nuqqasijiet tiegħi u jimla il-limitazzjonijiet tiegħi. Jiena nħoss u naf li jien bla saħħa u mhux kapaċi. Raġuni oħra biex nibqa' umli, ħafna umli.
Jiena rrid li nkun kolni u totalment għal Alla, mimli bid-dawl tiegħu, niddi bl-imħabba l-Alla u għall-irwieħ tal-bnedmin. Jalla il-ministeru tiegħi ikun wieħed ta' rikonċiljazzjoni fil-kelma u fl-emil. U l-predikazzjoni tiegħi mhux bil-persważjoni tal-kliem tal-erf uman, iżda fil-wirja tal-Ispirtu u l-qawwa. U l-awtorità li ġiet mogħtija lili mill-Knisja qatt ma tiġi użata għall-glorja tiegħi, użata mhux biex tkisser, iżda biex tibni. Dan il-kliem ta' Quddies ta' San Ġwann 23 mit-sena ilu saru kienu l-programm tal-Arċisqof Pawlu. Illum aħna xhieda li l-weda li l-Arċisqof Pawlu għamel mal-poplu għażiż tiegħu fil-jum tal-konsagrazzjoni episkopali tiegħu għexhom fedeltà fil-milja tagħhom. Il-mulej fiċ-ċirkostanzi tal-ħajja jażel ifakkarna minn aħna. L-Arċisqof Pawlu qatt ma staħa mid-djufija tiegħu. U dik kienet il-qawwa tiegħu, dik kienet ix-xhieda tiegħu. Il-mulej li jaħdem ħwejjeġ kbar bina għodda mażula imma umli u dgħajfa. Aħna nirringrazzjawh tal-li bil-ġesti tiegħu, bl-aċċessibilità tiegħu kien ifittxu jsibu kulħadd, kien imur kull fejn jistednuh. Id-dissima tiegħu kienet għal kulħadd, bil-ġesti tiegħu, bil-kelma tiegħu, bħalma wieħed qiegħda ministeru ta' rikonċiljazzjoni, ta' maħfra, ta' fejqan, ta' għaqda. Illum aħna nġbarna b'sens ta' fidi. Il-ġisem tiegħu huwa ġisem imbierek, ikkonsagrat lil mulej. Il-fdalijiet tiegħu inqimuhom u nogħżuhom. Ma Pawlu Cremona huwa ħaj. Huwa ħaj fix-xirka tal-Quddisin, fil-misteru tal-ħajja ta' dejjem. U iltaqa' mal-mulej ir-rajt tajjeb wiċċ imwiċċ. Bil-kliem ta' Ġob, tal-ktieb ta' Ġob, illum jiltaqa' mal-mulej bħala d-difensur tiegħu, il-ħabib tiegħu, ir-raj għażiż tiegħu. U t-tislima li nagħtih tuża il-kliem tiegħu stess. Kliem ħireġ mill-qalb safja, li ġiet maġuna bħala reliġjuż fil-faqar, fl-ubbidjenza u fl-imħabba safja. Hekk temm l-omelija tiegħu fl-2007. U dan il-kliem tiegħu ikun l-appell li permezz tiegħi jgħaddi lil kull wieħed waħda minna llum l-Għażiż Pawlu Cremona. Waqt li aħna b'sens ta' fidi, b'imħabba kbira leh, bi gratitudni leh, nakkompanjawh f'dan il-vjaġġ trement li jiftaħ lejh il-bibien tal-ħajja ta' dejjem. Inħeġġeġ kiteb u qal fl-2007 lil kull wieħed waħda minnkom
dawk li qegħdin preżenti hawn, iżda wkoll lil dawk li huma fid-djarhom biex tgħinuni bit-talb u bil-ħidma nisranija tagħhom. Nitlob lil koppji miż-żewġin biex flimkien mat-tfal tagħhom jitolbu għalija. Nitlob liż-żgħażagħ biex ifittxu wkoll il-ferħ li jaqdu lil mulej fiż-żożija tagħhom. Nitlob lil morda biex jaqdu d-batija tagħhom mas-salib u l-qawmien ta' Ġesu. Nitlob lil kull membru tal-Knisja biex ikun qrib tiegħi f'dan il-vjaġġ. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem. L-aħwa eżiż, imdawlin u msaħħin mill-kelma ta' Alla u bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħu. Ejjew nitolbu lill-Missier bi Kristu Sidna ħalli jisma' dawn it-talbiet tagħna. Għall-Knisja kollha, imxerda mad-dinja biex tkompli twassal dejjem u kullimkien is-sejħa tiegħek biex ninaqdu miegħek fil-ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-ordnijiet kollha tal-Knisja biex fehma waħda u qalb waħda bejniethom ikomplu fid-dinja il-ħidma tal-Apostli avdata lilhom minn ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-mexxejja tal-ġnux biex bis-seta avdata lilhom u bl-imħabba li ġejja minnek jaħdmu dejjem għall-ġustizzja u isliem fost il-popli kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-morda u għal kull min għaddej minn żminijiet qiebsa biex jaqdu t-tbatija tagħhom ma' dik tibnek Ġesu għas-salvazzjoni tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familji kollha biex imħeġġin mill-kelma tiegħek u mqawwijin mill-imħabba tiegħek ikunu ambjent tajjeb u sod fejn jitfarru żgħażagħ jikbru u jimmaturaw bħala ċittadini xierqa u msara tajbin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll li nġbarna biex nitolbu l-qaddej tiegħek l-Arċisqof Pawlu li jinsejjaħtu minn din il-ħajja l-ħajja ta' dejjem biex bil-mod kif ngħixu fuq din l-art inħejju ruħna sewwa għal ħajja miegħek fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-familja, il-qraba u l-ħbieb tal-Arċisqof Pawlu biex ikollhom il-faraġ tal-Ispirtu ta' Alla u t-tama tal-qawmien minn bejn l-imwiet li ġabilna ibnek Ġesu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-Arċisqof Pawlu li jogħġbok issejjaħlu minn din id-dinja għal ħajja li ma tintemx biex kif mexa mal-merħla li fdajtlu jiswielu ta' ġieħ quddiemek u jaqlalu slim ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
u Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna. Ilqa' dawn it-talbiet tagħna u kull xewqa tajba li tnissel ġewwa fina u saħħaħna biex nagħmlu biss u dejjem dak li tixtieq minna inti. Bi Kristu Sidna. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek għal qaddej tiegħek l-Arċisqof Pawlu biex kif lilu f'din id-dinja ollejtu għad-dinjità ta' Isqof, hekk ukoll taqdu max-xirka tal-qaddisin tiegħek fis-saltna tas-sema bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna.
sewa u xieraq tassew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr. Bis-seta tiegħek nitwieldu, bir-rieda tiegħek ngħixu, għall-kelma tiegħek minħabba dnub nerġgħu lura fit-trab minejn issawwarna. U meta joġob lilek nissieħbu fil-qawmin glorjuż ta' ibnek li bil-mewt tiegħu fdina. Għalhekk flimkien mal-anġli u mal-qaddisin kollha intennu l-innu ta' tifħir u nkantaw bla qiegħda. Qaddis tassew int mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu sidna u bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemс sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokontana nitolbuk qaddishom bl-Ispirtu tiegħek biex isiru l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li bi kmandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejli fih ngħata lina ħal ħobs radlek il-ħajr birek qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi radlek il-ħajr birek tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk mulej aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li biha ibnek fdina u tal-qawmin u tluq glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu rat il-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha rid terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li jagħmel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-mażulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Apostli u l-Martri glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek.
Amen nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-għaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Anton, li għaddej tiegħek minn għamma jistħoqli l-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit tieba talbu x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader missier ħanin li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu u għadhom miegħek il-koll. Ftakar fil-qaddej tiegħek l-Arċisqof Pawlu li jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kifu bil-mamudija mit fibnek u bħal ibnek, hekk ukoll fibnek u bħal ibnek jirxox tal-ħajja. Meta Kristu jqajjem il-mejtin fil-ġisem mill-art u jbiddel il-ġisem imsejken tagħna fil-ġisem glorjuż tiegħu. Ħenna l-ħutna mejtin u għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewa tiegħek. Daħħalhom fis-satna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qed naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għaddejjin bis-seħħ tiegħek. Hemm inti x-xotta kull dema minn għajnejna, hemm naraw kollha tagħna kif inti fik innifsek. Hemm insiru nixfuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu sidna li bih intfawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu, ifallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieb ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu l-ħaruf talla, danu li neħid nubiet tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun il-fejħa.
Nitolbu. U Alla li tara fil-ħsibijiet u x-xewqat kollha tagħna, Inti ħtar b'ambaxxatur ta' Kristu fuq l-art lill-Arċisqof Pawlu, natfu minn kull teba taħtija bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek u qiegħdu fis-sema ma' ibnej Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Għandi messaġġ mill-Majstru Ġenerali tal-Ordni Dominikani li batinna għal dina l-okkazjoni. Dear brothers, we pray for the eternal repose of our dear brother, His Grace, Archbishop Pawlu Cremona. We thank the Lord for the gift of life, Dominican vocation, and years of meaningful priestly and episcopal ministry He bestowed on our dear brother. I was happy to have met him during my short visit in Malta, and I was glad to have seen how the people really loved him. This morning I prayed for his eternal repose during our conventual Mass here in Santa Sabina, Rome, today being the solemnity of St. Joseph. May he rest in the Lord's peace. Gerald Timoner, Master of the Order of Preachers. Nishtiq pala provinċjal tal-Dominikani għaw Malta nagħmel żewġ ringrazzjamenti. L-ewwel fissem il-Provinċja Dominikana Maltija u fissem il-Knisja ta' Malta u Għawdex u fissem il-poplu kollu Malti u Għawċi. Nirringrazzja għad-don tal-ħajja u dedikazzjoni ta' Monsignor Cremona. ċert li mill-kummenti li smajna huwa ħalla marka il-ħajja tiegħu kemm bħala patri, saċerdot, kif qal Monsignor Arċisqof, kif ukoll bħala Arċisqof ta' Malta. Ma tieni ringrazzjament nixtieq nagħmlu f'ismu, ċertament li hu jirringrazzjakom. Jirringrazzja lill-poplu Malti u Għawċi tar-rispett u l-imħabba li hu arċievi. Għalhekk f'ismu jiena nirringrazzja lil kulħadd. Jiena għext ma' Patri Pawlu Cremona, ma' l-Arċisqof Cremona, meta konna studenti huwa kien fl-aħħar sena teoloġija qed jipprepara għal saċerdozju jien kont għadni nibda. Imma l-karattru li aħna nafu, karattru ta' umiltà, ta' apertura, ta' vera ħuna fl-ordni baqa' sal-aħħar momenti tal-ħajja tiegħu. Għalhekk żewġ affarijiet illi baqgħu markati mis-sinna San Duminku meta kien qed imut u l-patrijiet daru miegħu jibku, għalilhom jiena se nkun aktar utli għalikom fis-sema milli fl-art. U naħseb li dina nistgħu napplikawha għal Monsignor Cremona. Ibqgħu ċerti li huwa se jkun utli, se jkompli iħobb il-poplu Malti u Għawċi mis-sema u jitlob għalina. U t-tieni ħaġa illi San Duminku
skont l-istorja li għandna huwa kien maħbub minn kulħadd għax kienu ħobb lil kulħadd. U dina anki Monsignor Cremona kienu ħobb il kulħadd u għalhekk kulħadd kienu ħobbu. Jalla illi dak li rċevejna minn għandu jibqa' fina u napprattikaw fil-ħajja tagħna bħala nsara. Grazzi. Message from His Holiness Francis, 20 March 2025. To Most Reverend Charles Scicluna, Archbishop of Malta. His Holiness Pope Francis was saddened to learn of the death of Archbishop Emeritu Pawlu Cremona O.P, and he sends heartfelt condolences to you and to the clergy, religious, and lay faithful of Malta, as well as to his conference among the order of preachers. Joining you in giving thanks to Almighty God for the late Archbishop's years of faithful episcopal ministry and leadership of the people of God in this beloved local church, the Holy Father entrusts his soul to the most merciful love of Christ, the Good Shepherd. To those gathered for the Mass of Christian burial, and to all who mourn his loss in the sure hope of resurrection, the Holy Father cordially imparts his blessing as a pledge of consolation and peace in the risen Lord. Signed by Cardinal Pietro Parolin, Secretary of State. Ħuti tan eżis tan sarra li aħna jew nagħmlu dmirna lejn danħuna l-Arċisqof Pawlu li ħallina. U dimalla kulħadd jgħix. Nitolbuh mela bil-qalb biex lil dan il-ġisem dajjef taħuna li aħna sejrin inrodduh lill-art. Jerġa' jqajmu qawwi u sħiħ fost il-qaddisin tas-sema u jdaħħal li ruħu fil-għena tal-maħturin tiegħu. ħajħenna lih f'jum il-ħaq, jifdih mill-jasar tal-mewt u jaħfirlu ħtijietu kollha. Jerġa' issa jitħabbeb mal-missier u jerfgħu fuq spallejh ir-raj tajjeb. Ħajnaqat mal-irwieħ Quddiesa li qegħdin madwar is-Sultan ta' dejjem biex jistħoqlu sehem mal-qaddisin u jitenna fil-ferħ ta' dejjem. Qaddisin ta' Alla jgħinuh, anġli tal-mulej ejjew il-qoħ, ħudu magħkom lir-ruħu. Ħajilqek Kristu li sejjaħlek għal warajh, ħajqeduk l-anġli fi ħdan Abram, ħudu magħkom lir-ruħu. Għatijom u lej il-mistriħ ta' dejjem u d-dawl ta' dejjem id-dilila wasluha qudiem Alla l-għoli.
issir l-aktar ħanin nirrikmandawlek ir-ruħ taħuna. Aħna għandna tama qawwija li hu bħal dawk kollha li jmutu fil-għaqda ma' Kristu, għad jerġa' jqum għall-ħajja miegħu fl-aħħar jum. Aħna nrodulek ħajra l-ġid kollu li int fawwart fuq dan il-qaddej tiegħek matul ħajtu, bħala sinjal għalina ta' tieba tiegħek u ta' xirka ħinja tal-qaddisin fi Kristu. Għalhekk mulej fil-ħina tiegħek għati widen għat-talb tagħna. Iftaħ bwieb is-sema għal qaddej tiegħek. Għamel li aħna wkoll li għadna hawn infarġu lil xulxin bi kliem ta' fidi. Sama l-koll flimkien niltaqgħu ma' Kristu u hekk inkunu għal dejjem miegħek u ma' danħuna bi Kristu sidna. Ħajwasluk l-anġli fis-sema, ħajilqgħu hemmhekk il-martri u jdaħluk fil-belt Quddiesa ta' Ġerusalemm. Tilqek il-qtajja tal-anġli, ħajkollok il-mistrieħ ta' dejjem ma' Lazzru li kien fqir. Għatih mulej il-mistrieħ ta' dejjem, jistrieħ fis-sliem. Nafżaw li kulħadd jibqa' f'postu, jiċċaqlaq biss skont id-direzzjonijiet li tingħataw wara li joħroġ it-tabut. Matul il-proċessjoni se nkunu qegħdin inkantaw il-litanija, ir-risposta tagħna fejn is-soltu tkun itlob għalina jew itolbu għalina, din id-darba ħad tkun itlob għalih jew itolbu għalih. Salve Regina,
Right.
Grazie.